Rud Buħaġar ta' 30 sena minn Marsa Skala inżamm arrestat wara li ġie mixli fil-qorti bi traffikar ta' droga u li kien parti minn żvelar ta' informazzjoni interna tal-Pulizija mis-Surġent Xeris Kamilleri dwar raids li kellhom isiru fuq persuni taħt investigazzjoni. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kristina Delija spjegat li għall-aħħar ta' Ottubru bdiet investigazzjoni intensiva wara li l-Pulizija kellha informazzjoni li kienet se ssir serqa minn dar privata. Intqal li l-imputat Rud Buħaġar kien wieħed mis-suspettati. Ġi spjegat li s-serqa ma kienx seħħet u hemmhekk b'mod konfidenzjali persuna marret fuq l-Ispettur Kristina Delija u qaltilha li persuna mill-korp tal-Pulizija għaddiet xi informazzjoni lil terzi persuni fosthom lir Rud Buħaġar dwar dan. Fil-fatt brabta ma' dan saret tfittxija lis-Surġent Xeris Kamilleri u fit-18 ta' Novembru sar l-arrest tagħha u sussegwentament imdew proċeduri kontriha fil-qorti. Sa dan it-tant fil-21 ta' Novembru Rud Buħaġar ġie arrestat fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li ġie lura minn Btala. Hawnhekk il-Pulizija konfiskat il-mowbajl tiegħu fejn instabet informazzjoni dwar diversi operazzjonijiet li kienu se jsiru mit-taqsima ta' kontra droga. Ftit wara l-akkużat ingħata l-ħilsien mill-arrest għax qal li kellu bżonn għajnuna medika mill-Isptar Mater Dei u mbagħad reġa' ġie arrestat. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Għall-imputat deru l-avukati Alfred Abela u René Darmanin fejn talbu għall-ħilsien mill-arrest. Minkejja dan il-prosekuzzjoni oġġezzjonata minkejja li d-dejta nġabret mill-mowbajl taż-żewġ imputati, l-investigazzjoni hi waħda komplessa. Intqal li reati huma serjissimi u għad hemm nies oħrajn li għadhom iridu jiġdu bl-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Abigail Chrétien ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.